L-istat għandu jeżisti biex jaqdi l-ċittadin, mhux biex jużah, mhux biex jipproteġi l-ftit, imma biex iservi l-ħafna. Kien dan il-messaġġ li wassal ir-rapporter tal-Assembleja Reġjonali ta' Raba Reġjun Gian Paul Barbara meta preżenta rapport lil Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista fejn tkellem dwar sfidi relatati mal-kwalità tal-ħajja, traffiku li qed jisraq il-ħin tan-nies, żvilupp bla kontroll, tħassib serju dwar l-ambjent u pressjoni dejjem tikber fuq is-servizzi essenzjali. Fid-diskors tiegħu Gian Paul Barbara stqar li l-Kunsilli Ripreżenti jemmnu li l-mozzjoni għandha twieġeb għal dawn ir-realtajiet, mhux biss bi kritika iżda b'viżjoni. Kompla jgħid li l-kunsillieri jemmnu f'messaġġ politiku inklusiv li jirrikonoxxi s-sem ta' kulħadd fis-soċjetà tagħna. Hawnhekk irrefera għal bdiewa u s-sajjieda u esprima solidarjetà għal ħsarat li sofrew fl-aħħar ġimgħat minħabba it-temp estrem. Gian Paul Barbara saħaq li din il-mozzjoni tirrifletti wkoll għaqda fih dan il-Partit Nazzjonalista. Turi partit li jaħdem bħala tim li jisma' l-komunitajiet u li jrid jibqa' viċin tan-nies illum u fil-futur. Ir-rapporter saħaq li bħala kunsillieri tar-Raba Reġjun jemmnu li din il-mozzjoni hija kontribuzzjoni konkreta għal politika nazzjonali li tpoġġi lill-bniedem, lill-komunità u lill-ambjent fiċ-ċentru.